Kienet sikwit tarat fittex fil-lanet taż-żibel li joħorġu fuq il-bankina tard filgħaxija. Isa qattus, tħuf bil-lejl, tarrex u ssib u titfa' fil-basket bir-roti li kienet dejjem iġġor magħha. L-iktar li kienet tiġbor kienu l-fliexken tal-luminata. Għax dawk kienet toħodhom l-għadan tal-grocer u ta' kull wieħed kien jagħtiha ċenteżmu jew tnejn, skont il-fliexkun. Imma kienet tiġbor ukoll il-biċċiet ta' drab jew xi kalzetta li n-nies jarmu xi żarbun jew xi żarvetta, titfa' kollox ġol basket bir-roti u tgħaddi tgerfex fl-għand oħra. Kienet titkellem weħeda, iju tqalleb fiż-żibel u min jismagħha jew jifhimha jgħid li mhux mill-għanat biss kienet tisraq, imma anke l-kliem li kienet gedwet kienet serqet. Huwa dana bniedem ikollu xi ħaġa biex toħodilu trid tittieħdaq tapon. Aħseb wara nazzjon! Ġifieri dana ikollhom jagħtuilna l-indipendenza. U waqqas qalu huma meta se tkun din l-indipendenza? Mela kif aħna diġà se nidħlu fl-iskora fil-borża mill-bidunet u ngħidulhom x'se nagħmlu dikinhar. Nagħmlu dak li jaqblilna. Kif jagħmel kulħadd u kif jaqblilna dikinhar mhux illum? Fejn nafu x'ridna dikinhar? Dan x'taħwitu? X'ġennu? Mela ħerġin minnuna tal-iskola aħna? X'ġennu da? L-Ingliżi jgħidu x'se jagħmlu sena u nofs oħra. Il-Franċiżi jgħidu x'se jagħmlu sena u nofs oħra. Mela dikinhar imbagħad naraw, nagħmlu kif jaqblilna dikinhar. Kien importanti ħafna f'ħajjitha. Avolja qatt ma kelmetu. Ratu kemm il-darba fuq television, fuq il-gazzetta, jom dendel fl-intrata. Imma qatt ma ltaqat miegħu wiċċ imwiċċ. Talmet il-vuċi tiegħu, l-espressjonijiet tiegħu, in-know-how tiegħu mill-bogħod u dakinhar tal-funeral bkiet fis-silenzju u fil-għaxija fir-ronda tat-tiftix taż-żibel sabet pupa li ħadet għad-dar magħha biex tħitilha libsa u żida mal-kollezzjoni tal-pupi imsejkna. U dakinhar ukoll poġġiet fuq is-sufan u ħarset għal sigħat twal lejn ir-ritratt tiegħu tal-perit.